Ir-riżultat ta' votazzjoni fl-Eżekuttiv Nazzjonali dwar liema distretti għandhom ikunu ċeduti wera kif il-Partit Nazzjonalista u għal kollox Maqsum Minn Nofs. It-tnejn filgħaxija l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kellu laqgħa twila biex ħadin id-deċiżjoni u d-deċiżjoni ħallet ħafna b'toma morra u dan ma dejqux jurruh pubblikament. Waħda mill-ikbar kwistjonijiet kienet jekk Beppe Fenekadami iċedix is-7 jew 8 distrett elettorali. Fenekadami bxejn ma rrid iċedi 8 distrett iżda oħrajn fil-Partit rriduh għax kien kontra li jkun hemm imqar ċans remot li jitla' Godfrey Farrugia mis-7 distrett wara li diġà telet Marlin Farrugia tal-Partit Demokratiku mill-10 distrett. Fl-aħħar mill-aħħar għaddiet ta' Beppe Fenekadami, iżda lik mill-Eżekuttiv turi li l-vot kien viċin ħafna b'41 jivvotaw li jkun ċedut is-7 distrett u 35 kontra. Dan ifisser li hawn ukoll il-Partit Nazzjonalista kien kważi maqsum minn nofs. Id-deċiżjoni li Fenekadami ċedi s-7 distrett elettorali u l-kap Simon Buzutti li ċedi l-11 minn flok 12 fissret illi tilef kull ċans li jkun elett David Take. Anki David Aġus ċeda l-11 id-distrett biex din id-deċiżjoni fissret li fuq dan hemm żewġ siġijiet vojta. Take ħassu urtat u għal kumment ta' xi ħadd fuq Facebook li qallu biex issa jerġa' jibda l-programm it-tweġiba kienet ċara. No, Catherine, naħseb illum l-Eżekuttiv tkellem ċar ħafna. Anki d-deċiżjoni li Marta Sportelli ċedi 13 u mhux id-9 distrett ħallit idwejjaq. Ivan Bartolo, kandidat ieħor tal-PN qal li issa daqshekk fil-politika. Il-karriera qasira tiegħi fil-politika intemmet illum. L-Eżekuttiv tal-PN iddeċida li jżommalu id-9 distrett. Nirringrazzja lil dawk kollha li emnu f'xi ħaġa ġdida u f'idejat pożittivi u progressivi. Il-politika m'għadix fuq ir-radar tiegħi, kiteb Bartolo fuq il-profil tiegħu. Robert Arrigo se jċedi l-10 distrett b'vot ieħor li kien maqsum, tant li lik mill-Eżekuttiv ikkonferma li l-ebda vot ma kellu iktar minn 60% favur. Ħafna kienu qrib bħal dak tas-7 distrett. Wara dawn id-deċiżjonijiet kiteb Frank Psajla li qal bħalkom ċerti deċiżjonijiet jirrabjawni. Bħalkom nissuspetta li mhux kulħadd qed ipoġġi l-interess tal-partit qabel dak personali anki f'mument diffiċli imma kruċjali bħal dan. Psajla kompla jikteb iktar f'konferma oħra kif ma kuljum li jgħaddi qed jiżdied l-inkwiet fil-Partit Nazzjonalista.